merba fil-katakombi ta' Batija tad-Dejr fil-qalba tar-Rabat. Dan huwa kumpless ta' katakombi li jmur oltre d-difniet ta' n-nies ta' żmien il-Kristjaneżmu fil-fatt. Dan huwa sit ta' storja pjuttost twila u pjuttost kumplessa. L-istorja ta' dan is-sit toħodna sa' mill-bidu ta' żmien Puniku u probabbli anke fi żmien Ruman meta f'din iż-żona bdew jiġu mħafra sensiela toqbra dak li ngħidulhom shaftain chamber, jiġifieri oqbra li minnhom tidħol minn shaft twil isu bir twil għad fin tan-nies bejn ir-raba u probabbilment anke sat-tieni seklu qabel Kristu. U dan iċ-ċimiterju kien parti minn ċimiterju pjuttost ikbar barra mill-belt prinċipali tal-gżira dik li tissejjaħ Melite. Fil-fatt il-Knisja ta' San Pawl hija mibnija direttament fuq il-fdalijiet tal-foss Ruman ta' din il-belt prinċipali tal-gżira. Għalhekk iċ-ċimiterju ta' Batija tad-Dejr kif ukoll iċ-ċimiterju l-oħra ta' dan l-epoka, inkluż il-katakombi ta' San Pawl, kienu jaqgħu f'dik iż-żona barra l-belt prinċipali. Hekk kif kienet tgħid il-liġi Rumana u probabbli anke fi żmien il-Puniċi. U fil-fatt f'dan is-sit insibu diversi oqbra ta' dan it-tip, però ħafna minnhom mhux aċċessibbli minn fuq kif kienu oriġinarjament, però aċċessibbli minn isfel għax il-katakomba l-prinċipali ta' dan is-sit imbagħad nifdet taħtom u hija u titħaffer. Però grazzi għaliha nisnafu wkoll b'din il-parti tal-istorja ta' dan is-sit. Apparti minn hekk iż-żona fejn qiegħed dan is-sit għamlu importanti wkoll għat-ħaffir tal-ġebel. Fil-fatt, il-parti ta' quddiem dik li llum ngħidu nsejħulha bħala l-bitħa, probabbilment bniet bħala barriera tal-ġebel fi żmien ir-Rumani. U għalhekk għandna dan iċ-ċiklu din il-kompromess bejn il-barrieri tuħ tal-ġebel u ċ-ċimiterji barra l-belt Rumana li qed ikun huwa żwieġ li qed isir pjuttost spiss fis-siti tagħna. Wieħed mill-iktar aspetti importanti ta' dan is-sit kif għedni hija l-bitħa ta' quddiem. Fil-fatt din bdiet bħala barriera żgħira għal tuħ tal-ġebel. U diversi marki għadhom jiġdu dan anki fuq dan is-sit. Però, probabbli fit-13-il seklu meta s-sit inqalb f'Abbazija u ċentru reliġjuż Kristjan, din il-bitħa probabbli tkabbret biex tilqa' portikat quddiem dan il-kumpless reliġjuż. Dan jispjega wkoll għalfejn id-daħliet ta' tnejn mill-katakombi l-kbar huma daqshekk strambi u atipiċi meta nqabli ma' katakombi oħrajn. Fil-fatt, tnejn mill-katakombi għandhom taraġġ ta' dħul pjuttost imponenti, però mressaq ħafna l quddiem id-daħla prinċipali, l-bib prinċipali. Dan jista' jispjega ruħu peress li l-barriera kienet pjuttost iżgħar, allura dak iż-żmien kienet iservi użu partikolari, però mbagħad meta din il-bitħa twesset u tkabbret dan it-taraġġ baqa' parzjalment inużu, però ovvjament ressaq ħafna l quddiem għad-daħla li kienet oriġinali. L-ipoġġew prinċipali li huwa wkoll l-ikbar wieħed huwa mqassam f'żewġ żoni distinti. Dik il-parti ta' quddiem u l-parti ta' tfin il-prinċipali li għadha fuq wara. Il-parti ta' quddiem għandha storja wkoll interessanti ħafna u fil-fatt dik kienet il-fulkru taċ-ċentru reliġjuż li beda hekk fit-13-il seklu. Però qabel l-użu tiegħu bħala knisja u bħala oratorju, din iż-żona kienet dik iż-żona prinċipali tal-katakomba fejn kienu jiġu ċċelebrati r-ritwali tal-ikliet għall-mejtin. Fil-fatt tatfadal pjattaforma waħda li kienet tħaddan fiha triklinjum, dik il-mejda partikolari mnaqxa fil-ġebel li nsibu tant spiss fil-katakombi Maltin, u probabbilment kellha oħra faċċata tagħha u li kienet ħaġa normali li sala prinċipali ta' katakomba daqshekk kbira kien ikollha żewġ timwejjed faċċata ta' xulxin. Din it-tieni mejda llum m'għadix teżisti, għax din tbaqnet biex tagħmel spazju għal parti mill-oratorju fit-13-il seklu. Fil-fatt, floka mal-ħajt ta' wara hemm niċċa li għad fadalla dik li ngħidula sinopja li skeċċ ta' affresk b'numru ta' qaddisin li kienet qed jiddekora dal-oratorju mit-13-il seklu l quddiem. U evidenza ta' dan l-użu Kristjan iktar tardif ta' din iż-żona insibuh ukoll fl-Arkati fejn hemm naqsin numru ta' slaleb Kristjani fosthom slaleb Griegi kif ukoll hemm fdalijiet ta' qaddisin ukoll impitfin bejn Arkata u oħra. Biswit il-parti ta' quddiem tal-poġġew prinċipali dak li aħna nsejħulu l-oratorju hawn bib żgħir li waslek għall-kamra ċkejkna
mimli jaslaleb u anki nitċan baqna. Originarjament din kienet kappella li kienet tintuża sa mit-13-il seklu, nafu li baqgħet tintuża żgur sa 16-il seklu u kien fija affresk tal-kurċifiss flimkien mal-Madonna u San Juan. Li ma fresk għadu jeżisti sal-lum u għal-eqdem affresk li jirraffigura l-kurċifiss f'Malta. U dan il-lum tistgħu tarawh faċilment ġewwa l-muża fil-Belt Valletta. Ma ġembu kien hemm ukoll żewġ armi, żewġ coat of arms li wkoll tneħħew biex jiġu salvagwardjati mill-vandaliżmu fid-diżajnijiet. Dawn ukoll illum qegħdin ġewwa l-muża biex jiġu protetti u salvagwardjati għall-futur. Ta' min jgħid li dan is-sit kif għedna għandu storja twila li wara saritlu ħafna ħsara matul iż-żminijiet, speċjalment meta kienet jintuża bħala razzett tal-baqar fis-17-il seklu. Aħna nafu li dan is-sit kien dejjem aċċessibbli u nafuh minn kitbiet ta' Fabio Chigi li eventwalment kien sar papa, kif ukoll Gianfrancesco Bela qed ngħid li huma fis-17-il seklu. Però nafu wkoll li saret ħafna iktar ħsara b'barriera tal-ġiri li ġiet fuq in-naħa ta' wara ta' dan li poġew u ġiet imħaffra hawnhekk propju ħabba tip ta' ġebla li propju ntażel il-post dan il-post bħala ċimiterju. Fil-fatt il-ġebla ta' hawnhekk tissejjaħ dik tal-imtarfa member, membru tal-imtarfa, dan ifisser li numru minn daw il-katakombi mhux biss f'abatija tad-dejr kienu ġew użati għat-ħaffir tal-ġebel bħala parti mit-taqlib fil-ġir ġewwa Rabat. Ħaġa li tispikka f'dan il-kumpless hija raffinita li bihom ma mnaqxin l-oqbra li fihom indifnu n-nies fil-perjodu paleo-kristjani, ġifieri bejn ir-raba' seklu u probabbli 8 seklu wara Kristu. Fil-fatt li poġow prinċipali li qegħdin fih bħalissa huwa magħmul prattikament minn oqbra dawk li nsejħulhom baldakkini li kienu l-iktar oqbra sinjuri li stajt issib fil-katakombi Maltin, però id-differenza i li dawn l-oqbra huma ħafna iktar raffinati u pjuttost iktar dekorati minn oħrajn li nsibu f'din iż-żona. Anki l-pjanta ta' dan li poġew tixhed li minn ħaffer dawn l-oqbra dawk li nsejħulhom aħna l-fossores kienu qed jimxu ma' pjanta, ġifieri ma kinux qed jimxu organikament imma din il-poġew ġie mfassal qabel tħaffer. Li nafu kif għedna li min kien indifenaw kien sinjur u dawn jiġduħ mill-inqas erbu qbra li huma dekorati ħafna u ma fost l-iktar dekorati fil-katakombi ġewwa Rabat. Ir-raba' poġew tal-kumpless għalkemm żgħir huwa wieħed mill-iktar importanti. Dan għaliex jixed storja pjuttost interessanti ta' evoluzzjoni ta' dawn l-poġej ta' taħt l-art. Fil-fatt huwa wkoll maqsum f'diversi żoni żgħar, bid-żona prinċipali tkun dik eżattament wara d-daħla fejn hemm triklinium mejd oħra li kienet tintuża għall-ikla ritwali fil-funeral kif ukoll fl-anniversarju u fil-festi tal-mejtin Rumani. Apparti minn hekk, ftit iktar il-ġewwa minn din il-mejda insibu kurutur żgħir li fih niċċa partikolari li hija niċċa ta' tipoloġija li nsibu f'diversi katakombi oħra madwar f'Malta. U dan din in-niċċa probabbli kienet tintuża fil-bidu bħala speċi ta' altar jew niċċa ritwali li kienet tintuża f'dawn l-ipoġej. Ma nafux għalfej eżatt kienet tintuża din in-niċċa. Li nafu li wara ċertu żmien dawn in-niċċeġ ma baqgħux jintużaw iktar u għalhekk ħafna minnhom inqalbu ftip ta' qabar protokolari dawk li nisejħulhom qabar tiegħu. Kif ġara fil-fatt hawnhekk. Il-parti quddiem it-triklinju minnaħa l-oħra oriġinarjament kellha qabar ta' tip jista' kozolju li kien ukoll ġonicċa li eventwalment tbaqqan u għarajħ għamel post għal kurutur li fih tliet oqbr oħra ta' tip tiegħu. Wieħed minnhom huwa pjuttost importanti għax hekk kif jirrakkonta Karwana kellu fuqu impinġija iskrizzjoni qasira li qed issemmi lil ċertu wieħed Furius Desiderius li huwa wieħed mill-ftit nies li ndifnu f'daw il-katakombi ġewwa Malta li nafu l-biżmu. Il-kumpless tal-Abbazija tad-Dejr illum naraw bħala kumpless iżolat fil-qalba tar-Rabat. Però oriġinarjament dan kien parti minn ċimiterju ferm ikbar eżatt barra l-belt prinċipali ta' Meliti. Għalhekk katakombi bħal dawn għalkemm żgħar huma dejjem ta' importanza kbira
għax jenu għuna nifmu iktar kif zviluppa dan il-ċimiterju eżat barra din il-belt importanti. Belt li baqat tintuża għal-eluf ta' snin wara xulxin. U dan il-kumpless huwa wieħed mill-mijiet ta' kumplessi simili żgħar kbar ta' daqsijiet differenti li nsibu taħt dak li llum insejħulu r-Rabat. Għalhekk huwa importanti li kumplessi bħal daw dejjem jiġu dokumentati, jiġu studjati sabiex b'hekk inkunu nistgħu nifhmu aħjar din il-parti importanti tal-istorja ta' Malta.